Il-ħamis wara nofsinhar il-mexxej Laburista Joseph Muscat iltaqa' mal-korp diplomatiku fl-okkażjoni tal-bidu ta' sena ġdida. Fosthom ma' rappreżentanti diplomatiċi tal-Istati Uniti, taċ-Ċina, tar-Russja, tar-Renju Unit, tal-Ġermanja, tal-Italja, ta' Spanja u ta' Franza, kif ukoll tal-Estonja, il-Finlandja, r-Repubblika Ċeka, Slovenja u l-Latvja. F'messaġġ li jagħmel waqt dan ir-riċeviment, il-mexxej Laburista qal li gvern ġdid jappunta persuna li tkun politikament responsabbli biss mill-affarijiet Ewropej. We will move to appoint a person politically responsible exclusively for European affairs. We see this move as crucial in order to better focus on the European agenda and start preparing in earnest for Malta's first EU presidency in Waqt li qal li Malta hija u ser tibqa' membru attiv tal-Unjoni Ewropea, Joseph Muscat żied li l-attitudni tal-Partit Laburista se tibqa' waħda kostruttiva li tippromuovi l-valuri Ewropej filwaqt li se jaħdem bilan li jkunu kkunsidrati r-realtajiet ta' membri stati żgħar bħalma hija Malta. Dan it-qassim ta' responsabbiltajiet għal Joseph Muscat se jkun qed jgħin aktar lill-Ministru għall-Affarijiet Barranin biex ikun jista' jiffoka aħjar fuq relazzjonijiet internazzjonali. Il-mexxej Laburista qal ukoll li gvern ġdid jara li jsaħħaħ relazzjonijiet illi għandu ma' pajjiżi bħall-Afrika, l-Asja u l-Istati Uniti. Tkellem dwar in-negozjati fuq il-pakkett finanzjarju li jmiss tal-Unjoni Ewropea u qal li l-Partit Laburista diġà ddikjara li jaħdem mal-Gvern biex pajjiżna jieħu l-aħjar minn dan il-pakkett. Should such a deal not be secured, we will be working hard on this as one of the first priorities of a new government if such a deal is not struck at European level. Fuq livell nazzjonali, gvern ġdid jara li l-budget għal din is-sena jiġi approvat fl-ewwel seduti tal-leġislatura l-ġdida. Joseph Muscat fakkar kif il-pożizzjoni li l-Partit Laburista ħad dwar il-budget għal din is-sena intlaqat tajjeb mill-Aġenziji Internazzjonali ta' Kreditu u mill-komunità kummerċjali. Dwar is-Sirja l-mexxej Laburista qal li s-sitwazzjoni preżenti ma tistax tibqa' għaddejja u għandu jkun hemm front maqut internazzjonali biex ir-reġim preżenti jintemm. Dwar ħidmet il-President Amerikan Barack Obama u l-President Ċiniż Xi Jinping, Joseph Muscat qal li gvern ġdid se jkun qed isegwi l-azzjonijiet tagħhom mill-qrib.